F'diskussjoni organizzata minn żgħażagħ Laburisti, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar l-importanza tal-isport u s-saħħa mentali. Mara Zammit, żagħżugħa li għadha kif igradwat mill-Università ta' Malta fil-Psikoloġija, tkellmet dwar il-fatt kif pajjiżna hawn lokal aktar għajnuna psikoloġika minn professjonisti. Hawnhekk il-Prim Ministru sostna li lil mill-fatt li l-Istat għandu jwessa s-servizzi psikoloġiċi u psikjatriċi tiegħu, irid jiffoka fuq il-benesseri tal-bniedem. Dr. Abela tenna li l-Malta Viżjoni 2050 tagħmel propju dan. U l-Malta Vision 2050 propju tara u tħares li l-well-being tal-bniedem, il-benesseri tal-bniedem, bħala wieħed mill-kejla u lejni tas-suċċess tal-pajjiż. Kemm għandek ħin mal-familja, kemm għandek ħin tgawdi l-tfal, kemm għandek ħin li tista' ssifer u tgawdi dik is-safra. Għax għandek il-flus, imma m'għandekx il-ħin li tuħu il-familja għal weekend break, darbtejn fis-sena. Tiġi frustrazzjoni għal-bniedem, tellieqa kontra il-ħin kollu hemmhekk fejn naħseb li rridu mmorru back to our roots u naraw x'qed jikkaġuna l-ansjetà fit-tfal tagħna, x'qed jikkaġuna ċertu kundizzjonijiet bħal OCD fit-tfal tagħna. Dwar l-ambjent, il-Prim Ministru sostna li bil-proġett tal-Waste to Energy il-Gvern qed iħares lejn l-iskart bħala riżorsa li tiġġenera l-enerġija. Tkellem ukoll dwar l-investiment li qed isir f'bosta spazji ħodor bħal Park Nazzjonali f'Taqali, il-Park ta' San Clement il-Qortin, Witfulija u Ġnien il-Glażiż. Kif ukoll 19 il-proġett ta' spazji mitluqa li ġew riġenerati minn Project Green. Issa tgħidli jfisser li m'għandniex noħolqu park soħra, u mela ma nistgħux noħolqu park soħra semmejtlek numru minn dawk illi għamilna. Għandna ħut illi għadhom ġejjin insemmi 4 siti madwar il-pajjiż kbar li jaqgħu fiż-żona tal-iżvilupp, illi neħħejnihom mill-iżvilupp insemmi wieħed minnhom San Ġiljan, propju fil-qalba tal-urban. L-art waħda tiswa 9 miljun euro. Kieku l-gvern inkassa minna kienet toħroġ għall-iżvilupp minn flok għadna ħanamlu spazju waħdaru miftuħ. Semmejtlek il-Park Nazzjonali ta' Taqal, jar hemmhekk. Hemmhekk kienet fabbrika dilapidata tal-konkrit. Kien hemm titlu dubjuż dwarha u intervjenejna ħadnih lura u għamilna park li huwa l-ġmil tiegħu. Dwar is-servizz soċjali l-Prim Ministru refera fost l-oħrajn għall-equity sharing li permezz tagħha il-Gvern jidħol bisħab ma' persuna li ma jkollix biżejjed flus biex tixtri appartament. Tkellem ukoll dwar benefiċċji soċjali oħrajn li qed jingħataw mill-Gvern fosthom il-Carers Grant għal ġenituri ta' persuni b'diżabilità, kif ukoll għal ħlas tal-bolol nieqsa lil nisa li waqfu jaħdmu biex jieħdu ħsieb il-familja biex xorta waħda jirċievu forma ta' pensjoni. Iżda Żuh Mirko Sant staqsa kif nistgħu nsaħħu l-lingwa Maltija fl-edukazzjoni u brabta ma' dan il-Prim Ministru tkellem dwar diversi miżuri li ħadan il-Gvern fosthom l-Skills Pass għal ħaddiema barranin li jaħdmu f'diversi setturi f'pajjiżna u li bija jkunu jistgħu jikkomunikaw mal-Maltin. Element ta' gburija nazzjonali li jagħtina l-isim Malti hija xi ħaġa li ebda lingwa oħra m'għandha tissostitwija u nemmen ukoll li hemm diversi livelli anka bil-Kunsill Malti wkoll ġifieri hemm diversi inizjattivi li qegħdin isiru biex nagħtu dejjem aktar importanza lil din xi ħaġa li verament iddistingwina bħala poplu.